ħaċċimakom laħu nilqakum għal din riflessjoni ċkejkna u f'dan il-ħadd tant importanti għalina l-koll għana li nissejħu Knisja. Laħu, miftitilu kelli okkazjoni li niċċelebra u d-disa u fl-omilija staqsejtek in-nies xie fissru bija d-dusija, xie tfisser tkun għaddis, jew għaddisa. Niftakar waħda mara, għaltli fader, għaltli li tkun għaddis, għaddisa, ifisser li twieġeb bl-imħabba għall-imħabba tagħha. U appuntu laqtet il-musmar fuq rasu din il-mara. Għax propju il-festa li qegħdin niċċelebraw ta' Pentekoste tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuqna propju dan ifisser li jiena u inti niftħu qalbna beraħ għall-Ispirtu qaddis tagħna. Ħalli inħalluh iħobna, għax jekk inħalluh iħobna nagħtuh permess biex huwa iħobna, allura nkunu nistgħu nagħmlu ġobijiet kbar, speċjalment bl-imħabba. Meta aħna nkunu kapaċi inħobbu u nħobbu b'xejn, kif iħobna Alla wara kollox, Alla jħobna b'xejn ma jrid xejn minn għandna. Li jrid biss huwa li niftħulu l-bibien ta' qalbna kif qal il-Papa, kif kien qal il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni fil-bidu tal-pontifikat tiegħu. Iftħu qalbkom beraħ għal Kristu. U allura hekk f'dan il-ħadd li ġej fejn qegħdin niċċelebraw l-inżul tal-Spirtu Sant fuq l-Apostli u anki fuqna permezz tal-Mawdija u anki permezz tal-Griżma tal-Isqof, hekk nitolbu lill-Mulej ħalli tassew inħalluh jaħdem fina. Dak l-Ispirtu li jagħtina l-qawwa biex nifilħu ngħixu skont il-moħħ u l-qalb ta' Ġesu. Dan jfisser li tħalli is-salma ta' Alla tiġi fik. Meta jiena u inti nibdew naħsbu mhux kif naħsbu aħna, mhux fl-opinjoni tagħna, imma naħsbu kif ħaseb Ġesu. Għalhekk l-aħwa minn qalbi nixtieqilkom Pentekoste qawwi b'saħħtu fil-ħajja ta' kuljum. Mother Teresa darba kienet qalet in life we can't do great things, but small things with great love. Fil-ħajja ma nistgħux nagħmlu affarijiet kbar jew ftitu ma dawk li jagħmlu affarijiet kbar, imma li nagħmlu affarijiet żgħar b'imħabba li ma bħala, b'imħabba straordinarja. U dan ikun possibbli biss jekk inħallu l-Ispirtu Santu jaħdem fina bil-qawwa tiegħu. Minn qalbi nixtieq insemmilkom, natikom il-weekend it-tajjeb, insellem l-semmija ta' Radio Marija, insellem l-ħuti, l-familjari tiegħi, rabati, n-nipotijiet tiegħi, nixtieq insellem l-provinċjal kif ukoll l-patrijiet ħuti, mod partikolari dawk li qegħdin fil-konvent tiegħi tal-Kalkara, u mod partikolari l-ħuti Morda. Tislijiet u nawguralkom kull paċi u ġid fil-Mulej. Sahab.